Kif tarani, iktibni. Dan huwa l-irwol tal-modelli tal-kitba għax jgħinuna niktbu kelmiet diffiċli billi nħarsu lejn kelmiet oħra. Ħafna drabi niffukaw fuq il-kitba tal-verbi blajn b'mudelli bħal resaq, seraq u kiser għal kelmiet bħal għamel, lab u baqa'. F'dawn il-każijiet, lajn titniżżel fl-istess pożizzjoni tal-konsonanti likwida r. Fir-rokna tal-lum se nħarsu lejn xi mudelli oħra. Din id-darba lejn mudelli maħsuba għan-nomi. Waħda mill-kelmiet klassiċi li ħawduna hija l-kelma żgħażagħ. Iż-żgħażagħ għandhom l-enerġija u s-saħħa li jaqilbu d-dinja. U xi drabi jaqilbu wkoll lajn maż-żeta. Aktar u aktar billi flok għajn waħda għandna tnejn. F'dan il-każ nistgħu nagħżlu bejn żewġ mudelli. Nistgħu nużaw kemm il-mudell karkur kif ukoll il-mudell żarbun. Lajn imbagħad trid titqiegħed fil-pożizzjoni tal-konsonanti likwida r jew n sabiex nikdbu żagħżugħ fuq karkur jew żarbun. Żagħżugħa fuq karkura jew żarbuna. U żgħażagħ fuq krakar jew żraben. Jekk tużaw karkur jew żarbun, ibqgħu ċerti li fil-kitba tal-Malti tagħmlu passi kbar il quddiem. Nomi oħra blajn jew blakka li ħawduna huma kelmiet bħal xogħol, sem u xahar. Spiss jiġri li dawn il-kelmiet jaqtawlna qalbna u minħabba fihom nieqfu minn xogħolna u ma nagħmlux semna u nqattaw xaharna. Allura x'se nagħmlu? Għal dawn it-tliet kelmiet u kelmiet oħra simili se nużaw il-mudell laħam. F'dan il-każ, lajn u lakka se jitqiegħdu fil-pożizzjoni tal-konsonanti ħ. Jiġifieri se nikdbu xogħol, sem u xahar blajn jew blakka fin-nofs. Għal plural imbagħad naqilbu għal laħmijiet biex nikdbu xogħlijiet, imma rridu niftakru li l-plural ta' xahar huwa xahariet u li sem jieħu l-plural miksur isma'. Il-mudell laħam jaqdina wkoll meta nemżu s-suffissi pronominali man-nomi. Ngħidu aħna fil-każ ta' kelmiet bħal xogħli u xogħolna, semi u semhom, u xari u xarna li jinbnew fuq il-mudelli laħmi u laħamna. Dan jotta l-bqija tal-pronomi personali. Ħanieħdu b'eżempju l-kelma xogħol, xogħli, xogħolok, xogħlu, xogħla, xogħolna, xogħolkom u xogħolhom jinbnew fuq laħmi, laħmek, laħmu, laħama, laħamna, laħamhom u laħamkom. Is-sabiħ tal-mudelli huwa li b'kelma waħda tkun moħħok mistrieħ li tallimt tikteb ħafna u ħafna aktar kliem. U xi ngħidu għall-mudell laħam? Nistgħu nserħu moħħna li dan il-mudell se jaqdina dejjem u li jiswilna anke fi żmien ir-randan. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.